Dan huwa budget li ħares il-qoddim mhux biss lejn is-sena li ġejja imma ferm lilin. Budget li wassal il-ġid li hemm bżonn issa b'sostenibilità għal ġejjieni. Dan punt ewlieni li wassal il-Prim Ministru Joseph Muscat f'konferenza tal-aħbarijiet wara id-diskors tal-budget. Budget li qassam il-ġid ma' min għandu l-iktar bżonn. Nistgħu ngħinuhom mhux bil-kliem ma ngħinuhom bil-fatti. Nistgħu ngħinuhom ukoll għax tant kemm kabbarna l-ekonomija u l-ġid f'dawn it-3 snin u nofs li issa naffordjaw illi bħala pajjiż b'mod sostenibbli mhux għal sena jew tnejn, imma għal ġenerazzjoni li jmiss. Li jkollna pajjiż illi jaffordja wave ġdida, mewġda ġdida ta' servizzi soċjali għal pajjiżna. Il-Prim Ministru sostna li dan il-budget huwa kontinwazzjoni ta' dawk ta' qabel li wassal biex jintlaħqu l-miri kollha li poġġa qudiemu. Fil-waqt li ħabbarna dak kollu il qed ngħidu llejla s-sena li d-dieħla id-deficit ħajrġa' jinżel għal 0.5%. Ifisser dak li qed nagħtu lill-poplu Malti u Awċi mhux qed nisirquh mill-ġenerazzjoni li ġejja li mbagħad titabba b'aktar taxxi. Dak illi qed nagħtu u tajna llum lill-poplu Malti u Awċi huwa affordable, huwa sostenibbli. Fakkar li t-tisħiħ tal-ekonomija qed iwassal sabiex issa jitneħħew taxxi għall pensjonanti u jingħataw żidiet lil dawk bil-paga minima fost miżuri biex is-soċjetà Maltija tkun iktar ġusta. L-ewwel għan tagħna mill-lat soċjali huwa illi fi żmien 3 snin kull tifel u tifla taħt l-età sa 16-il sena li tgħix f'household fejn mill-inqas persuna waħda taħdem irid ma jkunx hawn l-ebda tifel jew tifla b'dak il-mod illi jgħixu fil-faqar. Għaldaqstant tenna li l-messaġġ huwa ċar. L-ekonomija ħad tkompli tikber, Malta ħad tkompli tkun b'saħħitha, missa bdejna il-fażi l-ġdida fejn dik is-saħħa titqassam aħjar fost kulħadd. Kompla miegħu id-Deputat Prim Ministru Lewis Grech li nnota kif dan il-budget soċjali qed jasal fid-dawl ta' strateġija ekonomika waqlija li biha qed jitnaqqas id-deficit u id-dejn. Dan jawgura tajjeb dagħti fiduċja lil pajjiżna, lis-soċjetà tagħna, però iktar minn kollox ukoll hija li dak il-ġid li wieħed ikun ħoloq ukoll jindirizzah fejn l-iktar li jkollok inugwaljanzi u li jkollok nies vulnerabbli. Dan li aħna xtaqna nagħmlu f'dal budget u preċiżament dak li wettaqna.